Beda ix-xogħol infrastrutturali fuq il-ground tal-futbol ġdid Futiline b'investiment ta' €1,500,000. Dan ifisser li għall-ewwel darba it-tim tal-futbol ta' Marsa Scala se jkollu l-faċilitajiet tiegħu. Fl-aħħar xhur kienu għaddejjin it-tħejjijiet bissa fl-aħħar din il-komunità żagħżugħa li dejjem qed tikber ikollha l-faċilitajiet li bosta blitu irħula diġà għandhom. Tħejjiet li fost oħrajn kienu jinkludu li jsiru l-pjanti, jinħarġu s-sejħiet tal-offerti u jinkisbu l-permessi tal-awtorità tal-ippjanar. Issa li dawn ġew konklużi bdiet il-ħidma estensiva fuq is-sit li jinsab bis-swit il-Park tal-Familja. Il-proġett ta' Marsa Scala ilu żmien twil jaħdmu fuq, ġifieri mill-lat kien hemm diskussjonijiet kemm bejn il-Gvern u anka il-Football Club ta' Marsa Scala flimkien ma' l-MTIP, l-entità li qed tieħu ħsieb ix-xogħlijiet u t-tendering. Dan ix-xogħol kif qed ngħidu ilu jiġi preparat u issa ħareġ it-tender ġie awardjat u wasalna biex bdejna l-ewwel xogħlijiet ta' preparamenti. Preparamenti li se jkunu qed iwasslu għal ground li se jkun attrezzat bil-faċilitajiet kollha neċessarji. Bħala faċilità sportiva hija waħda standard, ovvjament hemm pitch tal-futbol, ħajkun hemm faċilitajiet ta' changing rooms, ħajkun hemm seating area wkoll u ħajkun hemm faċilità ta' canteen li takkompanja l-istess faċilità sportiva. Iżda dan il-proġett li huwa ta' importanza kbira għal residenti ta' Marsa Scala, mod speċjali għan nursery u l-20 ta' tfal tal-klab ta' Marsa Scala, mhux se jkun l-unika wieħed. Dan kif diġà bdiet il-ħidma biex din id-darba isir pitch tal-water polo u ċentru tad-diving din il-lokalità stess. Iva, issa kif bdejna b'dan il-proġett tal-football pitch, għaddej ukoll preparamenti biex nittamaw fil-ġimgħat li ġejjin ikun jista' jibda x-xogħol anke fuq il-water polo pitch ta' Marsa Scala. Barra minn hekk qed niddiskutu wkoll proġett ieħor flimkien mal-MTIP fejn ħajsiru wkoll il-proġett ta' diving center f'Marsa Scala u dawn it-tnejn ħajsiru fil-bajja. Iżda il-lista ta' proġetti ma tispiċċax hemm. Bil-lokalità ta' Marsa Scala mhux se tkun l-unika waħda li tibbenefika mill-investiment fl-isports u mill-ħidma ta' Sport Malta. Bħalissa għaddejjin it-tħejjiet biex jintemmu qatt ta' proġetti oħra, fosthom ix-shooting range tad-dixxiplini kollha marbuta mal-isparar li se ssir f'Takandja, kif ukoll il-proġett ta' trakka tal-karozzi li għaddejjin il-preparamenti għaliha.